Ir-rettur il-ġdid tal-Università ta' Malta l-Professur Frank Bezzina inħatar uffiċjalment f'ċerimonja fil-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta it-tlieta filgħodu. Bezzina issa se jservi għal 5 snin li ġejjin bħala 82 rettur tal-Università u s-suċċessur tal-Professur Alfred J. Vella li kien ilu fil-kariga għal 10 snin. F'Marzu li għadda Bezzina li serva wkoll bħala Aġent President ta' Malta kellu 15 il-nominazzjoni għal din il-kariga l-ġdida qabel ġie elett fil-Kunsill Universitarju. Preżenti għaċ-ċerimonja tal-ħatra uffiċjali kien hemm il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono, il-Prim Ministru Roberta Bela, il-Ministru għall-Edukazzjoni Byron Camilleri, membri miż-żewġ naħat tal-Kamra u bosta akkademiċi fih dan l-Università fost oħrajn. Fid-diskors tiegħu tal-okkażjoni r-rettur il-ġdid sa li hu onorat li ġie fdat f'din il-kariga tant importanti għas-settur akademiku ta' pajjiżna. It is a rare honor to be elected to the rectorship of one's own alma mater. And it is for me humbling yet inspirational to be entrusted with the leadership of our university. U komplejt li l-Università iżjed minn istituzzjoni akademika u li fatal iżjed xogħol xi jsir biex din l-istituzzjoni tibqa' tkun fost l-aqwa fl-Ewropa. Bezzina temmi ħares il qudiem għal iżjed kollaborazzjoni kemm bejn l-akademiċi tal-Università kif ukoll l-awtoritajiet tal-pajjiż. Being elected rector fills me not only with an awareness of my responsibilities, but also with a deep sense of possibilities, determination and hope. The university has increasingly become much more than a place of study. It is a forum where ideas take shape, where they get tested, and when they take flight.